kemm nieżel. Do it for the experience. Immorru l-ġim bis-serjetà. Imma veru sabiħa. ħatkun l-ewwel ġirja tas-sena. Lunch tada u ta' tlieta. Iwa x'inti tagħmel tagħha. Uff! Hello, bonġu, għal darbet nibda vlog u mux għed nħosni isni il-mejta. So, ma konċet nipjana li ħani vlog jallum, jow anytime soon, għax li birħadni kif nalaq vlog ta' Malta li ħanitfa in a few weeks. Imma, dil-ġimma għanna snowy week l-Olanda, a very snowy start tas sena u l-biraħ u koll fil-vlog ta' qabel dan probably rajtu fl-ħar tal-vlog. Imma, online qed naqra u sħabi d-daċi tgħiduli li ħajdum u naħseb ħajdum tiġi sħiħa u għet ma jtizwel nivlogjaw naqra għax naħseb għatma vlogjajt ġimajek l-Olanda naħseb darba bissa minn snow imma mux dat-tip. So ħanurikom il-veduta tagħna mid-dar, mill-appartament insomma. Araw naqra u palissa niżel kol ftit żgħira ma nafx x'qed taraw mhux super heavy għalissa għaliex online qed naqra li Utrecht qed jagħmel ħafna imma qed taraw kemm veru tik. To be honest, naħseb il-biraħ kien iktar, għax kien għadu kif jagħmel matul il-jum. Imma naħseb issa jekk ħajamel iktar war nofsinhar, ħajżdied iktar. Hawnhekk ara in-nofs spiċċa inħall u ġie veru silġ. Għax dalgħodu propja, suppost kelli mmur l-uffiċċju jiena u mort insomma għamilt xi 20 minuta nistenna il-bass. Ma ġietx għax ġew ikkanċellati minħabba l-snow. So, minflok ħdimt mid-dar għaliex bdejt nibża nsuq ir-rota peress li kien hemm ħafna mit-toroq kollha silġ għaliex ma rridx niżloq u nixkana. Ħalli din. U suppost ukoll il-biraħ kellna morru nixtru nagħmlu xirja imma bis-silġ ma morniex għax again ħabbarrota ma stajniex nsuqha u qed issa mmur illum nimxi sa Albert Heijn u nixtri l-affarijiet. So illum għal nofsinhar ma tantx hawn ġifieri irridu naraw naqra kif ħanqasmu l-ikel. Ħaniklu daqsxejn iktar leftovers tal-party għax baqa' u l-bieraħ meta wasalna ħadna l-burgers li kienet baqali. U issa ħansaħħan l-affarijiet friżati li kelli li kienu misjurin. 1, 2, 3, 4. Narikom, 5 arancini u 6 sausage rolls. U għandu wkoll x'qassatat li ma konniex sajjarna, so naħseb li ħanagħmel insajr ftit minnhom għax ovvjament mhux kollox mhux biżejjed biex ninfaqgħu. U wkoll kelli xi salza li kont friżajt tat-timpana li ma ħlejtix sew il-lejla nagħmlu lilha blaġin saħħa li nkun ħlejt kollox u mbagħad issa wara x-xogħol immur nixtri ma' Daniel nimxu sa Albert Heijn hopefully t-temp ikun aħjar. I mean, it's okay nimxu fis-snow imma hopefully ma jkunx nieżel. U dak kull pjan, ma nafx kemm ħajkun twil ġifieri dil-biċċa tal-vlog tax jiena qed issa nivlogja naqra barra matul il-ġurnata llum u matul dil-ġimgħa u ġast inżidu l-ewwel hemm u mhux ħajkun vlog tipo mhux ħajkun just vlog fis-snow jew jien id-dar u hekk kif kien vlog miss. Imma qed ħanintroduċih so welcome għal din is-sena. Naħseb diġà tkellimt fil-vlog li ieħor ta' ġifieri. Ma nispera li s'issa għandkom sena tajba, again naħseb daħħa joħroġ fl-aħħar ta' Jannar, so nispera li Jannar kien bidu tajjeb u kien bidu slow fej stajtu tirrilassaw naqra wara il-ġen tal-miliet. Jiena jogħġobni ħafna Jannar għax it's a time to reset u I slow down ħafna x'jiena soltu fi żmien il-miliet u hekk leading up to it vera jkolli ġen. Kemm ġifier biex iltaqa' man-nies u hekk u kemm Christmas shopping u x'naf jiena. So Jannar vera nkun looking forward għalih to just slow down and relax a bit u mhux nimla l-weekends kollha mill-bidu sal-aħħar. Jiena bħalissa qiegħda break għax-xogħol għalhekk iddeċidejt li naqbad il-kamera u kombinazzjoni beda l-snow u għedt ħanibda l-vlog. Imma insomma, ħansaħħan l-ikel nsajjar insomma fl-istess ħin u inkellimkom ma nafx meta nkun barra fis-silġ, forsi mmorru nimxu at some point ma nafx imma -3 feels like -8 veru kesħa. Imma u hija ta' darba hekk ta' ġimgħa I'm enjoying it, però ma naħsibx li toġobni kieku ikun xitwa sħiħ hekk għax biex tmur ix-xogħol kedda sħiħa. Araw niżel iktar. Daniel qed jeqret. Mhux qed jogħġbu t-tempek. Villi Malta biex xemx, villi hawn.
Taf kemm mhux konvenjenti da s-silġ. Ujja, mux ħajdum ħafna. Lara il-dak il-lejk qed jifriża. Taħseb? Li hija dak li jirsilġ. Dal-għoddum xejt deħu ma kienx hekk. Friża Radaw dak għax qed nara l-papra mixja fuq is-silġ. Il-ħaġa li minnaw ma jidirx daqsjek, irrid nizzum jena naħseb kemm nieżel. Ħanina. Kull darba nħares jibda jinżel iktar. Ok, so ħanħorġu nimxux. Ma nistax nissapporti. Oh my god, araw. Sitt plazajra. X'pjaċir. Fil-barnusa tijaj. Oh my god. Oh my god. Araw is-siġar ħanina. Kemm hekk tidher dramatic. Wow! Araw, il-lejk. Tejt niprofaw nimxu fuqu. Uwejja! Araw! Taf kemm mudir. Uwejwa! I am loving this. Avolja xari ħajstrarab kollu ta' ma I don't care. Do it for the experience. Jena nixtieq nipprova nimxi fuq il-lejk imma tnibża, ma jmux Madonna. Naqa. Oh my god, araw! Araw, tixempel il-familtu. Nixtieq nara jekk hux tajjeb biżżejjed, ma nibża. It's not hard enough yet. No. I saw a dog walking, but it's risky for us. Drop it. 1, 2, 3. Oh! Kif ġejt? ċafala naħseb. Għaxa sejn nibda iktar si. Kif ġejt. Għandi di. Għax trid tagħmel darba f'ħajtek u by the way araw kemm għadu snow ħanurikom. Moħta friżali. Okay. Għadna kif ġejjin mill-ġim. Obstacle tal-moħta. Kull imkien covered. Motti, hekk li ngħid. Araw. U dajju mej wara, ġifieri. Mux l-istess ġurnata. Għadu għasħarġ ħadd. Dawtana. Hello, ma tantx għandi bitri fuq il-kamera. Imma ħanerġa' nibda l-vlog, ċoj inkompli l-vlog għaliex minn l-aħħar klipp li rajtu ta' żmien li kien hemm snow u hekk veru għadda żmien. Għaddew ġimagħtej kważi prattikament. Imma minn dawk l-aħħar klipp spiċċajt imrat u kelli nieqaf nivlogja għax ovvjament kont marida u l-torment għamilt weekend ġewwa u anke ħadd jumej sikk ukoll ix-xogħol għax ma kontx niflaħ u għamilt 3 jiem oħra dil-ġimgħa nkompli nirkupra u issa tinħossni jisni 100% u illi ma noħroġ xi ġimgħatej għax ovvjament il-weekend li għadda ma ħriġx u l-weekend ta' qabel insomma kont għandna kif niġuwaw. So, fl-axħar tal-weekend, jkun weekend daqxej interessanti so ħanqbad il-kamera u l-lum kif qed taraw veru ġurnata sabiħa f'daqqa waħda ma nafx kif ġurnata daqshekk sabiħa għax filli ġimgħa xita u ġimgħa snow ċeqla u għamlet ġimgħa snow mbagħad għamlet ġimgħa xita u sakemm inħall kollox u hekk dam naqra naħseb dam xi ġimgħa kollox biex jinħall sew is-silġ. U insomma, dil-ġimgħa tarat il-temperatura llum 11 qiegħda u bħalissa llum is-sibt by the way u ħammorru l-ġim, ħammorru mixja ċoe l-ewwel madwar il-park ħanċaqlu naqra għax kellna ġimgħa twila dejjem bil-qiegħda bix-xogħol. U imbagħad ħanibqgħu sejrin il-ġim u wara rridu mmorru Albert Heijn actually wkoll nixtru għaliex ovvjament il-weekend u wasal il-ħin tax-xerja u x'iktar llum matul il-ġurnata. Irid insajjar u ovvjament is-soltu. U l-lejla ħammor naraw The Housemaid, actually, ħammorru
Is-cinema għalna ħafna ma morru cinema ta' hawnhekk ovvjament għax jiena mort nara Wicked. Meta mort nara Wicked? Xarilu qisu prattikament. U The Housemaid propja rajt il-ktieb, mhux il-ġimgħa l-oħra ta' qabel, għaliex il-ġimgħa li kienet jagħmel snom insomma bdejt naqra The Housemaid tal-lajtu miegħi minn Malta kien toħti propja ħattula għax minn għalija l-istib li għadha konna ħamur narawh. Imma spiċċa peress li mirattu għak ma morniex, so morna this week minn flok. U għandi ħafna xnejt fuq il-ktib, to be honest, ma nafx kif inħossni. Imbagħad ngħidilkom wara l-film, insomma, nagħtikom breakdown u feedback u hekk, u ngħidilkom xi ħsibt fuq. Insomma, ħa noħroġ għax naħseb dan jħarġ minna l-oħra ma ndunax li qiegħda dinha. Kif qed taraw m'għadniex il-ġim, għandi xarri daqsxejn maħmuġ, imma ma ħsiltux wara l-ġim għax ma rridx għax għamilt easy upper body session u ġust fajt naqra xejdulu dry shampoo u ħanaddih malajr biex jidher preżentabbli għax ħerġin għax by the way vera daħin minn wara l-ġim. So meta ġejna sajru kelli balla ġuħ u ġejt nagħmel daqsxejn eggs on toast għax bħallum hekk f'nofsinhar biex li kollu bdiet insejjer ħafna, so nagħmlu xi ħaġa sempliċi. U suppost kelli nsajjar semin il-lejla imma kienna daqsxejn tard, naħseb kienna xi 3 u m'għandniex ġuħ għax bħalissa il-5:15 u l-film, sorry, is-6:15. U l-film jibda fl-esquart, f'7:15 u kemm nagħmel xahri u nitilqu għax il-tarment lesta. X'kont qed ngħidha? Imma kif rajtu mort il-ġim illum. Dil-ġimgħa mu bdejt imur il-ġim, ċe Wednesday mort Pilates għax baqali 3 sessions oħra parti dik, so kelli 4 li kont xtrajt is-sena l-oħra u jiskadu fi frar u spiċċajt mużajthom x'għax dejjem jew jinqala xi ħaġa on Wednesday u ma mmurx u mmur ġim eżempju flok ġurnata oħra u hekk. Għax il-ħin li għad istil xi antipatku. U mbagħad ġi vlogmas u hekk li spiċċajt ħafna midrabi nara jekk ikollix ċans imur nitrenja dakinhar jew le, ma tantx sejt nippjana bil-qudiem. U insomma issa hemm bżonn li nibda naħlihom. U minn next week ħanqbad rutina tal-ġim sew il-ġimgħa kull ma mort il-ħamis u llum għax fil-bidu tal-ġimgħa kont għadni daqsxejn ma niflaħx. Issa ma nitrenja ftit sew hekk fis-sens f'rutina tajba minn Ġunju ta' sena l-oħra volja kont immur il-ġim at some point għamilt naħseb minn Settembru jew Ottubru kont immur 3 times a week, ma kontx nħodha daqshekk bis-serjetà, kont noħodha easy ħafna, ma kontx nerfa ħafna weight. So minn nhar it-tnejn ħanibdew immorru l-ġim bis-serjetà. Bħala ġiri, to be honest, nixtieq nerġa' nibda niġri, però xorta ħanħodha easy għaliex well, you know, il-ġiri huma daqsxejn stress fuq ġismi u għadni irrid tipo nara li kollox sew in the period area għaliex by the way, kelli t-tielet wieħed qasna x'kont ġittilkom, ma kelli t-tielet period u dak kien xahar ilu issa. So qed nara jekk issa jkolli xi raba wieħed u kemm ħajkunu in length għax iż-żewġ cycles li kelli ċaqet 3 imma bejn l-ewwel u t-tieni u t-tieni u t-tielet kienu daqsxejn twal, xi 38 days u 43 days naf li TMI forsi għal xi ftit minnkom li huma twal ħafna mhux ideali. Imma f'Diċembru kont daqsxejn stressjata, so ma nafx forsi affettwax jew hemm xi ħaġa oħra għaddejja fis-sens ġismi għadu mhux qiegħed in its optimized state. Kemm għandi bżonn naħsar xahri.
Meħessa naraw, infatti, speaking of running u xari maħmuċ, maħsiltux xada ħaniprofa mur. Nġedu tajba il-kamera. Għada ħaniprofa mur nġri ma' Daniel, nejli aħnedna li għanna bżon nimur nġru għax veru il-na ma' morru nġru, dak it-tibqas bis niftakar meta l-ħar li mort nġri, over a month ago naħseb. So, et mux ħanaħslu ħalli għada zgur imur. Probabli kull ma nagħmel literalment nagħmel xi dawra jew tnej mal-parke dak it-tip tant kemm jiena in a bad shape naħseb cardio wise u anke wkoll ovvjament tlajt naqra iktar fil-weight minn Ġunju law. So dak ifisser li ħatkun iktar diffiċli niġri. Ħanagħmel ftit fwieħa kemm inħobb, ħanagħmel din ta' Paco Rabanne vera tuġobli dil-fwieħa. Jekk tiftakru kien tajli Daniel għall-anniversarju mhux li għadda ta' qabel. U vera kont illi nixtieqa. U kienx trajili. U ma tantx nuża, nagħmilha biss għal special occasions biex ma naħlix. Insomma, ħammur nilbes il-coat, li by the way, ħanurikom il-coat, insomma ġarajtu waħda simili, imma wara l-oħra li xtrajt, kont qedtilkom li ħanfittax waħda l-istess imma small, u sibta u għassit li, so ħanurikom. Din il-coat, kont qedtilkom li Daniel għalli mhux bidux għax tidher. Mux, le, għala X'inti qed li mux vera. Għetlek ta' istaġobna mxaj. Mat li kbira. Le, Ej, oversize, ta' Jina, Le, meta talaqa. ma smet lekx li kera, ma tlek li kera. Mux vera, vera. Ok, tajjeb, dak laqwa. Isni da u il-Grinch. Għandi xari maħmuċ, mawx. Imma veru sabiħa. U da size tajjeb l-small, il-medium veru kienet mammula wis kbira press li oversized. So għandiki, tlaqna. By the way, dil-loba top, irbaħtlu sal-Daniel. Avolja kien ħajirbaħ li, mux ġedejt li. Ixħal id-dawl. Insomma, ħallija. Whatever, ħammorru. Imma ixtruwa. Insomma, t-nurri wilkom. Għasanna. Għandak fuq t-tikis, naħseb. Għawekka. It's been a while. Xibbiet fiħi. Featuring It's Twisties. Mela, wasalna d-dar, santikom rendi kont, ok, ta' The Housemaid. Imma qed nilabu Monopoly Deal u palissa din tutu, ħanilabu l-aħħar waħda, u ħanitfakom għaw. ħanaraw minn ħajirbaħ, ħana fejn ħanitfakom. You sexy thing. Seven plus 3, 10, 20. Hotel kien jarqasni. 12. Kollox! Ġiba fuq il-vlog! Kemm inta d-debat? Xubba kif id-dom għajdek. Fidejk. Jallu kemm inta d-debat! Kolla fl-ħaj kollo kostra! Xidwejja fik! Ostra, xidwejja fik, men! Mor xejan telefu. Le, kompli għassa, please. Kun store loser, sorry, but lieve. Ba. Good game. Dem bid-deal breaker, just say no, u ektib. Id-deal breaker, id kellek. Ma kellek just say no. Ija, ma zammejta. Ostra, Għandil moħħi. Hello, bonġu! L-lum il-ħat ġurnat oħra l-għada tal-bira insomma fil-sens. Dejjem ektejli, iġifiri, komplejt nivlogja wara l-bira, u dal-għodu qomt namel il-pancakes, l-għarum, tidu taraw, zom, daw xraqtom xarina zaħira, mux eżat, imma. So dal-għodu għamiltom għalija, għax Daniel kien għadu ma għamx, u ta' Daniel kien għad għadni ma għamiltomx. U għam ħazab li għundux pancakes u xali, ġifiri, misset namel lilu u daw mux pancakes insomma tajbin biex niftemu the true American pancakes għax provajt namel pancakes healthy u high in protein u zajt cottage cheese xiktar
cottage cheese, oats, banana, xkelli banana li vera kienet ripe u rrit nużar, rrit naħlija, u protein powder, cinnamon, vera ġew tajbine, sambat jek dak nħallilkom riċetta użajt, riċetta li użajt ma kienx tgħid biex tagħmel protein powder, imma jiena għamilt protein powder ħalli jkollhom naqra iktar protein. Infatti, 3 fihom nasab 40 grams, eżin għax bad żitt il-Greek yogurt fuq ukoll. U issa ħanaqliblu, sa nurikom kif jiġu ħalli nipplajtjhom sabiħ. Breakfast is served, tea. Here you go. Ara, konnet nilabu Monopoly Deal dal-għodu. Kalori. Ħagġib il-bijama. Sorry, ħagġblek fil-katta u zikkin. For a change, rġajt ħanurikom iktar ikel, imma illi dal-aħħar naħseb satej neditja jew iktar naħseb bħalissa s-sija u 20 madof kif tari ħin. Imma fl-aħħar l-estate il-vlog, l-estate l-edit u baqali l-aħħar 10 minuti x'nara biex nikkonferma li kollox sew insomma u ħanara ħunlesti ħalli napplowdjah l-ewwel vlog tas-sena fl-aħħar lest għax ma tantx kelli ċans editjah imma għamilt xi ħaġa ta' malajr ħanurikom actually. Għamilt mill-li għatfadal li laqtu għax għazbis sadna morna nixtru. So, avocado, cottage cheese u bajt. Imnalla kelli dak il-hops li tipu taħmi inti fil-forn. Għax kieku għazbis kelli xnikol. Għedin jili għat jidġi palissa naħseb daqt jasal. Għax suppos kanna mor nidġu fl-imkien. Imma... naqra l-messaġġ ta' Daniel. Għabbun. Imma kważi wasal, għax suppos kellna morru fl-imkien, imma għalli ħanaqbad immur għax kontet neditja u d-deq ġewwa u laħaqna d-dafu hekk, so issa jiena jiżilli naqra li kellu mmur naqra aktar tard. Probably morru nixtru issa wara li niekol. Imma insomma ħaniekol u nkellimkom later, to be honest ma nafx kemm għandi iktar x'nivlogja llum għax ġurnata Nlesti affarijiet mit-to-do list for a change, imma vera rrid nidħol lura fir-rutina ta' tipo ta' xogħol u ta' editing u dal-affarijiet insomma u training u meal prepping u dal-weekend nixtieq nużah bħalek għax il-bieraħ nħossni vera ma tantx kont productive għajmi mort il-gym u hekk imma pers li morna s-sinema u mbagħad kellimna surqat. So llum get back on track. Insomma nikol għax ħajk saħli. Mela switching għal fuq il-mobile għax ġejt niġri fl-aħħar veru sarħin bħalissa kważi l-5 si oħra by the way jitla l-vlog għax għed jitjajtu tfajtu għajmin mux għax tkunu tistaw taraw the same day ma' uiva neġili neditjaħ naplodjaħ għamilt il-thumbnail u issa msamma wasali l-ħin għal-ġiri dat tinżel il-xemxew jitla mġifiri imma tħana mela xajtu wahda xorti li nifsi li millum ħanerġa nibda neġri ħatkun l-ewwel ġirja tas-sena ġifiri I have to do it. M'għandix pjan, ħanara kemm il-dawra nagħmel, jeżin kemm il-kilometru nagħmel u nerġa' nibda nibni l-istamina tiegħi bil-mod ma jimpurtax il 6 xhur, iktar minn 6 xhur naħseb. Le 6 xhur, il 6 xhur ma niġri bis-serjetà, ġifieri ħanaraw x'ħanagħmlu. I will keep you updated għandi di biex nagħti widnejja veru kesħa. Naħseb illum kienet xi 8 jew 7. U għet nifriza ġifiri għandi flokkoma twila u sweater ukoll. Imma issa naraw. Quick stop. Wow. Hello nies, as complete nivlogja wara l-ġirja. Imma l-ġirja milta, kif taraw inħsiltom il-ċari u issa vera għadda ħin il-10 nofs u issa l-istejna x'qed tagħmel. Iqaf. X'qed tagħmel? Kompli, u xejti. Kawit għaddabatku. Għallini. U għattajna dal-axħar, l-etzijatu noftu nsajru wissa l-esti. Sazanitant bdejna X Factor u koll, għallini fil-background u labna lobo. Labna lobo ħara Monopoly Deal u ħannurikom x'sajjartu xi preparajt illum. Mela, is-soltu għamilna loads għal-breakfast. Imbagħad għall-lunch ta' għada u ta' tlieta għamilt pulpetti bil-passajt imma tantx ġewni tajbin għax ġewni qed infithom ma tajba imma ġewni wis soft għax għamiltu wis ricotta naħseb u naħseb kien hemm wis bajt għal mat-taħlita so ġewni wis soft imma it's okay mill-iżbal jitgħallem u da għamilt salad dressing bil-Greek yogurt jiena wkoll u insomma l-ispinaċi fil-qiegħ u dik hard boiled egg oħra daw li jrid jieħu minnhom Daniel u mbagħad jagħmel il-salad bowlu.
Issa namuna l-filaxija l-għada u għatlita u diġa sikilna u koll l-lejla, green beans ta' sodu ġiemintom u sweet potato mesh. U dak kollox u vera sarħin u għaddi mux l-istam il-ġurnata għax qed nippjana baby shower. Ħabba tiegħi għawek l-għanda talbitni biex nippjana baby shower u suppost kelli mmur. Suppost il-lum kelli nippjana da xej l-lob. U ma laħħaċ ma kellix ċans għax mojna niġru u daltu kontet neddit jawek. Iwa xinti tamela, għatoq titbella fil-beg. Imma da kollu xallum, ħana il-vlog għawnek naħseb għandi bizziet kontenut. By the way, actually, qabel ma nagħla, il-ġirja mort veru tajjeb, considering li l-nima niġġi żmien u iwa jqaf deni l-et narak, jqaf, tkun xantipatku. Għajna xilli naħmel 5.5k, pass taħħa, uff! Pass disastru 7 minutes per kilometer, imma it's okay, I will take it, not mad about it at all, u ma waqaf ġifini xilli namela straight without stopping, so kontenta. Sanaraw, the next few months, xituna with running away. Jiena għalikom, grazzi ħafna tal-rejtu għal-vlog, nispera li jintom ok u li kalkom jannar tajjeb, għax naħseb dal-vlog joħorġ lej l-aħħar ta' jannar, jekk le, nispera li jannar sejjer tajjeb u li bdejtu s-sena tajba. Nuħe, da kollox inkellimkom id-darba li jmiss u l-lejl tajjeb jekk taraw dan fil-axija, insomma. Ciao, ciao.